Dan huwa gwida pass pass għall-użu tal-FlexiBrite. L-istruttura tal-lampa tinqasam fi 3 partijiet: bażi tonda, on irqiq twil, tubu LED lix għal dawl iffukat. Din il-lampa hija maħsuba sabiex tipprovdi dawl b'mod flessibbli fejn meħtieġ. Iftaħ il-lampa kompletament. Kif tixel u titfi il-lampa. Fuq il-bażi, wieħed jista' jsib linja ġejja għat-tont. Biex tixel il-lampa, dawwar il-lampa lejk, mur fuq in-naħa tax-xelluk u miss it-tarf tal-linja. Biex titfiha, miss għal ftit sekondi l-istess tarf ta' min fejn xelet. Kif tnaqqas u tolli l-intensità tad-dawl. Wara li tixel il-lampa, mexxi subajk fuq il-linja biex iżżid jew tnaqqas l-intensità tad-dawl. Kif tibdel il-kuntrast tad-dawl. Fuq il-bażi, ftit il fuq minn nofs ta' din il-linja, tinstab buttuna oħra. Din isservi biex tbiddel il-kuntrast tad-dawl. Hemm 5 għażliet differenti ta' minn fejn wieħed jista' jagħżel. Iżjed karatteristiċi. Fuq wara tal-lampa bejn il-bażi u l-bidu tal-on minn isfel, tinstab USB ta' tip A. Tista' tuża biex tiċċarġja l-mobile direttament mill-lampa. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.